Raġel ta' 44 sena minħaltar xinbeda d-dej Ġuri dwar Allegat Stupru fuq Martu fl-2019. Ir-raġel li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-Qorti jinsab akkużat ukoll li fastidja li kellu fil-pussess tiegħu droga kokaina. Il-koppja kien ilhom miż-żewġin għal aktar minn 10 snin iżda kienu għaddejjin minn proċeduri ta' separazzjoni. F'Mejju tal-2019 ir-raġel mar lura d-dar għal ħabta tal-4 ta' filgħodu wara li qattalejl barra fil-gażin tal-banda. Fil-waqt il-mara qamet mal-li sematu u rrid ikollu relazzjoni sesswali magħha li rrifjutat fid-dawl ta' proċeduri ta' separazzjoni. Minkejja dan waqt il-mara rreżistiet u r-raġel allegatament stupraħħa. Aktar tard il-pulizija ġiet informata li l-mara kienet iddaħlet l-isptar Mater Dei fejn sostniet li kienet ġiet stuprata minn żewġa. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera tippresedi l-ġuri. L-avukat Darlin Grima tmexxi l-prosekuzzjoni fisem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali waqt l-akkużat qed jidhru l-avukati Simon Mikallef Stafraċ u Ġulja Mikallef Stafraċ. Fil-qorti komplet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Mohamed Bashir Ibrahim Ali xufir Libjan ta' taksi li qed jiġi mixli li aggredixxa passiġġier Brażiljan fil-Belt Valletta f'Ottubru li għadda. Fil-qorti xed Jason Zammitli u konsulent ortopediku u li opera l-vittma. Fuq il-pedana tax-xiedu qal il-vittma kellu ferita ta' madwar 10 centimetri fis-spartu tal-lemin. Intqal il-ferita kienet gravi u waħda permanenti. Sa dan it-tant l-imputat inżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u l-każ ikompli f'Mejju li ġej. Għall-imputat deret l-avukata Ġulja Mikallef Stafraċ waqt li għal-vittma tidher l-avukata Franġeska Zarb. Il-qorti għal darbohra ċaħdet il-mandat tinibizzjoni tal-BirdLife li ridet li ma ssir l-ebda diskussjoni fil-Kumitat Ornis fil-rigward tal-ftuħ tal-istaġun tal-kaċċa fil-rebbi għal-Gamiem. Fis-sentenza l-4 filgħodu li mħallefin Spiteri Bejda għal il-proċess demokratiku ta' diskussjoni u vot mandu qatt jixxekkel jew jitwaqqaf minħabba li xi naħa tħoss li r-riżultat tal-vot mhux se jkun kif tixtieqi u kieku jkun mod ieħor allura jkun ifisser li wieħed iħaddan il-perversità tal-proċess demokratiku. Dwar dan ukoll ikkummenta l-Ministru responsabbli Clint Camilleri f'kitba fuq il-medja fejn qal li issa jistenna l-eżitu tad-diskussjoni dwar is-suġġett fil-Kumitat Ornis li kien mistenni jitlaq aktar tard illum. Wara li jitlaqqa dan il-Kumitat imbagħad il-Gvern jieħu d-deċiżjoni finali dwar il-ftuħ tal-kaċċa tal-Gamiem u s-summina fir-rebbija.